تعرفينا موليا يشتريفنا دولتيك بالفرج تالقوم هنا لينا وفي اسمك الإسلام ميل صارت جربنا في خلاص مشكم لي فوق لموتي ينسالتي توحيدك ضعيفي ونضفنا متبايات روحنا صابيش نعيش والدي صافي. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom l-koll. Eżis ħuti sejrin nagħmlu l-qudiesa tal-Verġni Mqazza Marija ħdejn is-salib ta' Ġesu. Illum f'pajjiżna niċċelebraw it-tifkira tad-duluri ta' Marija ġimgħa qabel u x'hekk bħallum ġimgħa tkun il-tifkira solenni tal-passjoni u l-mewt ta' Ġesu fuq is-salib. Ejjew għalhekk niftakru li Marija kienet wieqfa ħdejn is-salib ta' bina. U Marija tkun ma' ġembna wkoll meta aħna nħossu t-tuqol tas-salib eżis ħuti. U din ħaġa importanti ma ninsewwiex li fid-tbatija tagħna aħna qatt maħna weħidna. Imma l-Om tagħna tas-sema tkun qrib tagħna, issostnina bl-imħabba, tenna nżommu sħaħ fil-fidej, ma niddubitaw qatt l-imħabba talla anke meta ngħaddu mill-widiem mudlama tal-ħajja tagħna. Hija għalhekk nitħejjew kif jixraq għal dil quddiesa billi fi skitta qalbna eżis ħuti nitolbu maħfar lil Mulej għal ħtijietna. Int li saħibt il-Verġni Marija fit-tiġrib kollu tal-passjoni tiegħek mulej ħniena. Int li minn fuq is-salib tajtna lil ommok biex tkun omna wkoll Kristu ħniena. Int li ridt li ommok Marija tkun it-triq li twassal il-midinbejn ħbiberija il-midinbejn għal ħbiberija mill-ġdejt miegħek mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħħuna Ġanni Abela. Nitolbu. U Alla, int b'mod tal-għaġeb sewwejt il-ħsara li ġarrab il-bniedem imqarraq mix-xitan meta seħħibt fit-tbatijiet ta' ibnek l-omm imnikta tiegħu. Għamel il-ġnus kollha jinżew il-bniedem il-qadejm li libsu bid-dnub ħajilbsu l-bniedem il-ġdejt għax dan kisbu bit-tiġrejb li seħħ b'Ġesu Kristu ibnek Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq nagħmlilkom appell eżis ħuti please itfu l-mobiles. Importanti ħafna. Jew ikonna l-attenzjoni fuq dak li jgħidilna l-mulej u fuq il-mobile, għalhekk nagħmlilkom appell. Huwa importanti li meta niġu l-Knisja il-mobile nitfuh biex ma ntelfux il-xulxejn u biex dal-mument hekk ikun iddedikat bil-ħaqq għal Alla. Qari mill-ktieb ta' Ġuditta. F'dawk il-jiem il-poplu kollha baqa' mibluħ u baxxew rashom u bdew jaduraw lil Alla u ollew leħinhom u qalu: Imbierak int, o Alla tagħna, li llum ġibt fix-xejn l-edewwa tagħna. U Użija għalilha: Imbierka int binti minn Alla luli, imbierka fost in-nisa kollha tad-dinja u imbierek il-mulej Alla li jagħmel is-smawijiet u l-art.
li waslek biex qtajt ras il-kap tal-edewa tagħna. It-tama li kellek ma tejbqat minn qalb il-bnedmejn huma u jiftakru fil-qawwa ta' Alla. Jalla l-mulej jagħmel dak li jkun ta' tifħira għalik għal dejjem u jżurek b'kull ġid għax int ma bżajtx għal ħajtek meta rajt li l-pajjiżna batut imma ħriġt tilqa kontra r-rovina li kienet teddidna u bqajt miexja dritta fit-triq ta' Alla tagħna. U l-poplu kollu wieġeb, Amen, Amen. Il-kelma tal-mulej. It-tieba tal-mulej fuq kull ma għamel. It-tieba tal-mulej fuq kull ma għamel. Ħajħabbrek Alla tiegħi Sultan u nbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull jum li timbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. It-tieba tal-mulej fuq kull ma għamel. Nisel lil nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmiel u l-kobor tas-sebħ tiegħek iħabbru u fuq l-oljiet tiegħek jitħattu. Il-qawwa tal-emejjel tiegħek tal-biża' jxandru u jien fuq l-emejjel kbar tiegħek nitħadded. It-tieba tal-mulej fuq kull ma għamel. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. It-tieba tal-mulej fuq kull ma għamel. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa s-sekwenza. Wieqfa kienet imbikkija l-om ħdejn bina fid-dbatija fuq salib imdendel. Ta' dik l-om mill-qalb maqsuma f'dak l-imrar b'ruġieħ mitmuma nifet sejf in-niket. Kemm dbatija f'qalb muġuwa li madwejjaq li jifnuha ħasset l-om minn birka. X'weġa ġarbet u x'kefrija meta ratu fid-dbatija l-om lil-bina Alla. Qalb kull bniedem tħoss għalija lill-om Kristu u jibkija x'in jaraf dil ħasra. Min ma jħoss id-dwejjaq tagħha lill-om Kristu u tibkija x'ħin taraf dil ħasra. Min ma jħoss id-dwejjaq tagħha x'ħin ta' Kristu l-om jilmaħħa fin-niket ma' bina. Għad-nubiet ta' ġen suħati lil Ġesuqi ratu jbati taħt iswat blaħnina. Rat lil bina u baqet miegħu f'dak l-imrar tal-mewta tiegħu waqt li ħarġet ruħu. Om u għajn ta' mħabba għalija ġel ninħoss dik id-batija biex jien nibki miegħek. Kebbes f'qalbi nar ta' mħabba u tħallija qatt tittabba imħabti għal Kristu. Om qaddisa isma talbi, dawk il-pjagi qiegħdli f'qalbi tibnek Ġesu msallab. Aqsam miegħi d-batija għal Ġesu li mħabba fija xerred demmu kollu. Ħdejn Ġesu nibki d-nubieti fis-salib nara ħtijieti sakemm ngħix dil-ħajja. Kemm nixtieqni nibqa' miegħek mas-salib u fid-dmugħ tiegħek nissieħeb minn qalbi. Meta jmut il-ġisem tagħna għamel int li r-ruħ tistana b'dawl u sebħ il-ġenna. Amen. Gloria tifir Christus. Gloria tifir Christus. Wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu kien hemm ommu, imbżejna bil-fidi qawwija fit-tama, imħeġġa bin-nar ta' mħabba. Gloria tifir Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxieplu li kien iħobb wieqaf ħdejha, qal lill-ommu, Mara, hemm hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxieplu, hemm hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju li tnatfu minnu bietna.
Eżisuti jekk hemm ħaġa fil-ħajja li aħna l-koll ugwali fija, hija il-fatt li l-koll kemm aħna ngħaddu minn mumenti ta' tbatija. Forsi kultant inħossuhom naqra iżjed, kultant inħossuhom naqra inqas, imma żgur il-ħajja lil kull wieħed u waħda minna taf id-dewqu is-sabiħ u l-inqas sabiħ. U ovvjament fil-momenti ta' tbatija żisħut iridu nkunu konxi li x-xitan jersaq jittentana. Il-moment ta' tbatija ix-xitan jinterpretaħ bħala opportunità għalih biex ifesfes f'widnejna, innissel f'moħħna u f'qalbna dubju dwar l-imħabba tal-Alla lejna. U x'hekk, mhux hekk jittentana fejn hu Alla tiegħek. Ara kemm iħobbok Alla, mhux hekk jagħmel quddiem it-tbatija. Il-Vanġelu tal-lum eżisħuti fih dettall żgħir li jfisser ħafna. L-Evanġelista Ġwanni jgħidilna kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu u kompli. Dik il-kelma wieqfa eżisħuti tfisser ħafna ta'. Mhuwiex sempliċement Ġwanni l-Evanġelista qed jgħidilna li Omna Marija kienet bil-wieqfa, imma rid jgħidilna ħafna iktar minn hekk. Wieqfa fl-Evanġelju hawnhekk tfisser li Omna Marija l-ewwel nett baqgħet soda fil-fidi tagħha. Minkejja li l-vuċijiet kollha ta' barra kienu qed jgħidula Alla abbandunak, Alla telqek, fejn hu dan Alla mħabba? Min jaf dan Alla jeżisti xejn, mhux hekk jgħidilna x-xitan lilna. Però Omna Marija baqgħet soda fil-fidi tagħha minkejja li ma fehmitx jibqgħu ċerti li ma fehmitx għaliex bina kien qed imut fuq is-salib, dak li ben innoċenti, dak li ben li ħlifġit ma għamilx, ma dak li ben tagħha li issa qed jispiċċa fl-aktar mewt ħarxa u l-aktar mewt li ġib mistħija ħanejdu hekk u x'hekk, il-kundanna tal-għar kriminali. Però Marija baqgħet temmen, baqgħet soda fil-fidi tagħha u għalhekk tallimna Omna Marija li quddiem it-tbatija żisħuti quddiem is-salib li noqogħdu nippruvaw nifhmu u kollu għal xejn ta'. Dik il-mistoqsija għaliex quddiem is-salib hija mistoqsija li tagħmlilna biss ħsara. Għandna quddiem it-tbatija żisħuti b'kuraġġ ma' Marija aħna wkoll inżommu sodi fil-fidi tagħna. Nibqgħu nemmnu li minkejja li ma nistgħux nifhmu għax wara kollox il-Alla żisħuti min jista' jifhmu. Il-bniedem li jipprova jifhem l-Alla huwa bniedem li huwa destinat li jitlef fil-fidi ta'. Ma jfissirx ma nippruvawx nifhmu sakemm nistgħu, imma jekk jiena biex nemmen nagħmel kundizzjoni li nifhem, nispiċċa nitlef fil-fidi ta' żisħuti. Għax ridu naċċettaw l-Alla huwa infinitament ikbar minn kull kapaċità intellettwali tagħna. U allura iva f'mumenti ta' tbatija ridu nifhmu l-Alla jibqa' qrib tagħna, Alla jibqa' jħobbna minkejja li ma nistgħux nifhmu. Forsi niftakru f'tifel jew tifla għadhom żgħar li ommu jew missieru jieħdu ħant it-tabib li jkollu jagħmel x'intervent jew jagħtih x'injezzjoni li ġalu jibati u weġġa' u ma jistax jifhem għaliex. Imma x'konvint mill-imħabba tal-ġenituri tiegħu jibqa' sod fil-fidi tiegħu lill-ġenituri tiegħu qed jippermettu din it-tbatija xi ħobbuh. U hekk aħna kemm jagħmlilna ġid kieku niftakru f'dak il-vers tas-Salm 22 jew 23 u hekk skont it-tradizzjoni tal-Bibja li jgħidilna hekk dak is-Salm li jgħidilna l-mulej u r-rajtija u hekk vers minnhom jgħid anke meta nimxi f'wiet mudlam ma nibżax mill-ħsara x'inti miegħi. Mela żisħuti dik il-kelma wieqfa tfisser Marija tibqa' soda fil-fidi, Marija tibqa' temmen l-Alla jħobbha u Alla jħobb lil bina minkejja li ma tistax tifhmu. Alla tibqa' soda fit-tama Omna Marija li Alla anke dan il-mument tant mudlam għad jibdlu f'mument ta' dawl ta' grazzja għalija għal bina u għal ħafna oħrajn permezz ta' bina. Eżisħuti dan hu t-tama tagħna quddiem is-salib. Li s-salib mhux mument mudlam
li jibqa' mudlam jekk aħna ninaqdu ma' Ġesu msallab. Huwa salib mudlam li se jwassal għad-dawl, eżis ħuti, kif ġara fil-ħajja l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Ejjew għalhekk illum kif ninsabu f'dan is-santwarju, kif qegħdin niċċelebraw dal-mument għażiż tad-duluri ta' Marija, nimtlew b'fidej, b'tama u b'imħabba f'Ġesu li maqudin ma' Ġesu aħna wkoll miegħu ngħaddu mill-mogħdija tal-bagħtija, ngħaddu mill-mewt, ma miegħu wkoll għad ngħaddu għall-ħajja mimlija mħabba, għall-ħajja mimlija qawwa t'Alla, għall-ħajja ma' Alla għal dejjem. Kieġobkom nqummu bil-wieqfa. Nissieħbu llum mal-Verġni Marija wieqfa ħdejn is-salib ta' bina Ġesu, ħanaqsmu magħha n-niket li qiegħda tġarrab f'qalbha. Aħna nitolbu l-Alla jagħtina l-grazzja li bħala nissieħbu fid-tbatijiet ta' bina ħantemmu dak li junieqes mill-passjoni tiegħu għal ġejt tal-ġisem tiegħu li hu l-Knisja. Mulej Ġesu inti ridt li Ommok Marija tieqaf ħdejn is-salib u tbati miegħek, għati l-Knisja tiegħek fid-dinja li tissieħeb miegħek fid-tbatijiet tal-passjoni tiegħek biex miegħek ukoll ikollha sehem fil-glorja tal-qawmien għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Ġesu inti ridt li Ommok Marija ħdejn is-salib iġġarrab weġgħat kbar f'qalbha tarak vittma tal-kefrija tal-bnedmejn, eħles mill-kefrija u minn kull xorta ta' vjolenza tant nedmejn li qed ibatu fid-dinja għal ġustizzja u l-verità. Nitolbu. Mulej Ġesu, int ridt li Ommok Marija iġġarrab dwejjaq kbar tarak imsallab minħabba dnubiet il-bnedmejn, anqal qlub il-midin bejn ħutna biex iqumu mill-miżerja li fija jinsabu u jersqu lejk niedma u sobjiena jitolbuk maħfra u ħniena. Nitolbu. Mulej Ġesu inti ridt li Ommok Marija wara t-tiġrib tal-passjoni tiegħek iġġarrab ferħ kbir tarak imqajjem mill-imwiet, qajjem għallena ta' dejjem li l-qaddej tiegħek ħuna ġanni u li l-ħutna l-mejtin kollha, mod speċjali dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom, li tul ħajjithom fid-dinja issieħbu ma' Ommok Marija fid-duluri tagħha. Nitolbu. Mulej Ġesu inti ridt li Ommok Marija kun ħdejk intu tbatu u tmut fuq is-salib għal fidwa tagħna, ħatkun magħna bħala l-aktar ħanina fit-tiġrib u l-hemm kollu li jiġu fuqna tul ħajjitna fid-dinja. Nitolbu. Eżis ħuti nixtieq nistedinkom lilkom li tinsabu hawnhekk fis-santwarju anke lilkom, eżis ħutna maqudin magħna permezz tat-television u mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali ejjew f'din il-ġimgħa mqazza li kellha jrid tibda l-ħadd minn nibdew minn issa, nitolbu ħafna għal dawk ħutna Maltin wawċejn u ħutna nsara mad-dinja kollha li forsi birdu xi ftit fil-fidi tagħhom. U hekk għal din il-ġimgħa mqazza forsi m'għandhom l-ebda ħsieb li jieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjonijiet tant eżies li niċċelebraw, nitolbu ħafna għalihom mhux biex niġġudikawhom, ma biex il-grazzja ta' Alla tmissilhom qalbhom, tiftħilhom moħħhom u qalbhom biex jieħdu sehem magħna f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet tant eżies u tant qawwijin hekk li nislu f'qalbna il-qawwa tal-grazzja u l-imħabba t'Alla. Nitolbu wkoll għal tant anzjani morda u persuni bi bżonnijiet speċjali li maqudin magħna bħalissa, għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, nitolbu għall-immigranti tagħna, għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk kollha ħuti li jeħtieġu t-talb tagħna jew fi skiet. Ħanieqfu ftit mumenti fi skiet, fiduċja kbira li Alla u l-Omm tiegħu Marija jisimgħuna u jisimgħu dak li ngħidu f'qalbna. Ejjew nofru t-talba tagħna fi skiet. Mulej Ġesu Kristu iben Alla l-ħaj, fuq is-salib intajtna lill-Ommok Marija biex tkun omna, ħatkun għalina l-aktar ħanina u tieħu ħsiebna
aħna għaddejjin mill-widiem mudlama ta' din id-dinja ta' dnub biex naslu żgur fil-mirat ta' dejjem, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int muri Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u imbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int muri Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li n-nar tal-Ispiritu Santu isaffi l-offerti tagħna biex permezz tas-sagrifiċċju tal-altar li fih tissieħeb il-Verġni Omm Alla dnubietna jitħassru u jinfetħilna l-bieb tas-sema bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. Int fil-kobor tal-erf tiegħek biex iġġeddet il-familja kollha tal-bnedmejn, ridt lill-Verġnu Marija tieqaf ħdejn is-salib, Eva ġdida dejn is-salib ta' dam il-ġdejt, biex dik li bis-seta tal-Ispiritu Santu saret Omm Kristu issa b'don ġdejt tat-tieba tiegħek issir sieħba fil-passjoni tiegħu u dik li ma ġarbitx l-uġigħ tal-ħlas meta tagħtu t-twelejt issa ġġarrab uġigħat kbar biex tagħti twelid ġdejt lilna għalejk. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewwint mulej, int lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħaj l-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej salvana jent u salvatur tad-dinja
għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħħuna Ġanni Abela. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun mfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma tal-bi kun ħani. Soba kbira b'qalbi minikta għal dnubieti wisħefni. Henna li, ja henna lina, o Ġesu, skur għadma
jizdan hobbok qalbi kolla ħajti kolla jinarrit twissijitek kolla meħabba bahar dija ta' kull ġid taħt riġlejjar fispal kiku ma konċ tijejn tissir henna li o Ġesu skur għad manżini jizdan hobbok qalbi kolla ħajti kolla jinarrit lilek għajn talena kolla sita kollox jinwarrab biex jahasra jisil fruħa flok tjubitek jinġarrab henna lija o Ġesu skur għad manżini jizdan hobbok qalbi kolla ħajti kolla jinarrit Alla tijej jinsammartek qalb wiskif rama salib waqt li inti ħajti sommi f'qalbek bozzat ħabib henna lija o Ġesu skur għad ma nżid jizdan hobbok qalbi kolla ħajti kolla jinarrit Eżis ħut is-salib ta' Ġesu kien qodu quddiemu u nkellmuh ikellemna ta' mhux f'idnejna ma f'moħħna u f'qalbna. Mhux ta' b'xejn San Ġorġ Preka li s-salib kien isejjaħlu l-ktieb il-kbejr. U hekk kif Marija baqgħet wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu fimna xi tfisser, hekk jekk aħna fidi nħarsu lejn Ġesu nibqgħu wkoll wieqfa quddiem il-mewġ tal-ħajja jew nqumu bil-wieqfa u nsellmu lil Ġesu msallab bil-qalb billi ngħidu nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nitolbu ħares mulejlilna għaddejja tiegħek li tmajtna bis-sagrament tal-misteru tal-għid aħna u nagħmlu t-tifkira tal-Verġni Marija fin-niket tagħha u għatina li jkollna sem mill-qawmin ta' Kristu mill-imwiet aħna u nerfgħu kuljum warajh is-salib tagħna u li jgħix u jsaltana għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq nagħmlilkom appell eżis ħut l-ewwel nett impenn serju biex nieħdu sem fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-għid ħadd il-palm, ħames ix-xirka l-ġimgħa l-kbira u l-iktar waħda importanti hija l-fġieli tal-għid eżis ħuti. Hija l-ikbar ċelebrazzjoni għalina l-insara. Ma ninsewx, nagħmlu ħilitna biex nieħdu sem f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. U oħra, ma nittraskurawx il-qrar eżis ħuti. Tagħmel sens li nisrani fil-ġimgħa mqazza ma jqerx, jien ma narejx tagħmel sens. U għalhekk nagħmlilkom appell, nersqu għas-sagrament tal-qrar. Is-sagrament tal-qrar laqqana ma' Ġesu u mal-ħniena tiegħu biex nifhmu l-grazzja tal-passjoni ta' Ġesu u l-qawmin tiegħu. Ejjew għalhekk eżis ħuti nieħduh bis-serjetà dil-ġimgħa li ġejja, nieħduha bis-serjetà għaliex
Alla għandu ħafna grazzi, ħafna rigali xatina. Kieku aħna nifmuhom u kieku aħna nkunu kapaċi naċċettawhom, eżiskuti. Il-mulej ma'kom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom l-koll. Kifa kienet imdikkiha, l-om dejn bina fid-batija, fuq salib imidlel. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar blu ġieħ mitmuha, kifet sejfi